Andres Kembri sellem il-pubbliku sportiv Malti għall-aħħar darba bħala plejer u captain tat-tim nazzjonali. Il-konfronta kontra Gżejjer Faroe kien l-aħħar wieħed għalih wara li ddeċida li jirtira b'94 preżenza bil-flok Malti. Għal Kembri li laf Ċipru, l-aħħar partita tiegħu ma' Malta kien mument kommoventi. Waqt li Malti bdew ġejjin memori ta' kemm il-sagrifiċċju għamilt biex ġejt nilab għat-tim nazzjonali Malti. Niftakar kemm il-darba batt ajruplani biex niġi nilab mat-tim nazzjonali nistenna fl-airport inħalli l-familja warajja. Ovvjament kien hemm il-memorju wkoll tal-youths fejn kont nilab mal-under 14, 16, 17, minors, 21 fejn kien hemm momenti sbieħ ukoll. Il-tim nazzjonali dejjem ħajbqa' qalbi u ovvjament jiena u t-tim nazzjonali mhux se nifqgħu nemmen li fil-futur ħankun pedina importanti biex ngħin lil pajjiżi jimxu l-qudiem fil-futbol. Fil-jiem li għaddew f'diversi kummenti lill-coach nazzjonali Rej Farrugia tal-Media inkluż lil Net Sports u saħaq li għadu qed jittama li Kembri jbiddel id-deċiżjoni li ħa. Hija deċiżjoni finali tiegħi. Primarjament d-deċiżjoni ttieħdet għax nemmen ħafna fiż-żgħażagħ li tilgħin. Illum bħalma rajtu tajjeb daħal Kieran Iwoko tajjeb, kellu ċans li jiskurja wkoll u hemm ħafna żgħażagħ li teħabtu l-bib. Nemmen fil-competition li ġejja ħajkun hemm iktar żgħażagħ jilagħbu mat-tim nazzjonali u dak li rridu naraw nemmen ħafna fiż-żgħażagħ ta' pajjiżi. Rajna llum l-under 90s li kisbu riżultat pożittiv ħafna kemm mal-Belġium mal-Letwanja. U hemm irridu nimxu naħseb irridu nittakiljaw ċerti affarijiet fil-grassroots, fil-youth system tagħna u hemmhekk fejn nistgħu naraw il-futbol Malti improvja. Wara l-partita, Kembri rċeva rikonoxximent mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, l-istess bħal marċieva Rodrik Briffa fl-okkażjoni tal-mitlob li lab mat-tim nazzjonali. Andres Kembri jirritorna f'Ċipru sabiex ikompli l-istaġun tiegħu ma' Pollon Limassol, hekk kif l-iskwadra tiegħu preżentament insab fit-tielet post, 3 punti taħt AEL Limassol li jinsabu l-ewwel fil-klassifika.